l-biraħ kelli bżonn nidħol il-belt. U kif wasalt ħdej tal-Wembley biex niftemu, għavent, mal-kantuniera. Rajtu ġej mill-bot, miexi lejja. Kien hemm daqsxejn nies, però ma kienx belt super busy. Simon Busuttil. Right, Oh, insomma, ġej. Oh, għalis lejja. Oh, sweet. John, all right, yo. Insomma, u taf kif jagħmel, jiġi. Taf kif jagħmel isellim li kull darba li jarani. Ma l-inna jafna, kellimna u hekk, mhux ngħidu bir-rispett the average man in the street, le, anka ma the average man in the street, jemma laħseb He came to tell you hi. Immaġinaw, ħanka għandu imbarra, He felt important. Kif taraħ fuq l-aħbarijiet meta jdur il-ħwienet. Nisfemma Marlin. Ma kienx mija, u jiġi fuq ek taf kif, jaqbad l idejk, joħodlok bidejk imma jafasilek minnaħa l-oħra, tipo, zomma jgħat, taf kif risqin lej elezzjoni u kampanja eccetera, l-affarijiet huma iktar biżim ma' xorta. He's fit, għalli. Ħadida. U xikul tant ikkellemu l-kelb ukoll. Pardonnu, jiftakar dak li qal, jekk ma tiftakru meta ċempenilu għalinna. Ma tantx ikolli l-headphones widnejja, pereżempju anke nkun mal-kelba u se nħalli jekk titkellimni jrid ngħidilha xi ħaġa lura. Ġvien direttament qalilna ma nismahomx. Konferma li għadu. Imma aħna fraħna x'qalilna hekk, ma nafx il-għal. Għalhekk għadu fit u għalhekk xi kultant irid ikellem il-kelba. Għalli sħabek, all right, għalli għalli tafx nixtieq għalli nixtieq niltaqa' ma' Martina. Oh. Ek għalli nishti, għalli niltaqa' Martina. Aha, he had sent me a message wara dak il-phone call. Għamlu meeting mi għaw tara, għamlu meeting mi għaw. Ok, biex problema, għatlu issa, ħidira għada, Mish problema. Martina biss għalli, ġifieri. X'inhu? Le, Martina. Jixtieq ta' ma' Martina. Speċifikament il-Martina, ġifieri. U daqshekk, għalli ħammur nkompli għatlu anke barra bid-daq, tlu saħal fidejk. Mhux ovvjament, he's gonna want to meet mela you. Ġifieri, fjaq ovvjament, għana want to meet mela fjaq għala le. Ma xed tippretendi, skużi. Xibex nippretendi għallinna tlieta niltaqgħu. Mhux l-inna tlieta, ġifieri. Ma jiena ngħidlek. Etni rapporta jena, tajjeb jishtiq ta' But more tajlu ek, I am not lo xej, I am not ta' xej di, and you just told me to me, I'm not telling anyone. Ma l-issa, mux bġeħ trasparenza, issa nejdulom, I'll go and meet him. Għallik mill-li. Xej, jena rispetta l-kulħaġ, bin, jena dal-program tijaj u koll. Għalajt inti għamil niknis minn duġejta u għaxin ma kien jafbi. Dik 20 minuta li kollok f'kull sitxur fuq gadgets. Ma interessanix. Le. Ma tmorrux, bin, ma tmorrux. Ma s-setmur, Le, ma jistax nemmen li t-pretendi. Ma tmorx, bin, xat nafżak, ma s-setmur. Għax ma s-setmur. Mela inti ħatajt li jattik manda nix naħma namel jena. Jek nkun naf li tmur ma kalmek xiex. Għanna nkunu ħagġa wahda. Għanna nkunu ħagġa wahda. Mux ġifiri għalju serious. Jena meta jistednun innaħa l-oħra, jena kal Silvju għatlu l-bija. Maħna, għetti għakamet jiddispjaċini li mawx l-oħrajn. Għatlu għaxaħna kolla nħobbu l-xuxin. Kompli għamla bold, italics, font 72 xejr il-bandira doll il-nuerġa. Maċ affarijiet da. ċandu xjasa, mux għal kulħat jgħadem, ġibiri ma jistedinix. Le. Għajdlu, please tell him, please pass on the message, John, li jena naċċetta l-istedina tiegħu. Għana l-come and meet him. Alone. Mela l-lum mawx id-dron. 8:19 minuta. Bonġu, Vibe FM. It's everywhere. U għakasta it's everywhere għax il-kelma tiġri malajr u il-kap tal-oppozizjoni Simon Busuttil jgħatmana dal-għu fuq il-linja. Sawa għamiltu. Good morning, Simon. Bonġu. Good morning, bonġu li kulħadd. Mux sanajdlek long time no see għaliex minnix li tkellimna l-qas minn 24 żijilu. Minnis ma narak. Il-ħolot polemika minħabba il-mistoqsija li Jena ħanajdlu thank you very much for your interest in meeting me and jena naċċetta l-istedina tijak.
Bis-serjetà. Yes, I'm coming. Honestly, I want to meet you. Alla ħares tarani bħalissa li xat neħmar. Ma Simon, I mean. Ftakar f'Kristina, bġek kemem, relax. Ma Simon, jiena ma nafx, jien x'nista' għamilt ħażin. Biex ma ġejċ mistieden fi għad il-bicċa xogħol, għax jien naf forsi għax ommi kienet ċob steward tal-General Workers Union. Waslet lek forsi hekk, ma nafx, qed nassumi. Tħossu left out. Ma jiena naħseb li jien għandi kont kelli niġi mistieden, għaj parti mit-tim u after all. Alla ħanajdlek biex forsi nirranġaw xi ħaġa. Din il-ġimgħa. Tgħidlix li ser taf li qed marret tax phone. Din il-ġimgħa tal-ġimgħa l-kbira tal-ġimgħa l-qazza qed inżur ħafna wirjiet, forsi tiġi mjaj tara ftit statwi tajjeb. Qed isni bħala salib ġifieri. Għata qalbu. Isma' jekk forsi ħali, le ma qed nipprova naqra. Le, ndaga. Għax jekk forsi ħadd talik. Għax naqbadlek ma' Marlin, jien ma konċ naf, minn fej kont naf laħazzewġu l-partijt, jien kont minna l-independent. Ma' Marlin taqbad li. Ma nafx, għax anka sirt nisma' l-David Aġus, per eżempju, l-bira. Di vera. Il-paprati kolla li, lot nisema. Nuhu pjaċi. Anka l-innu, blammet sirt nafu. Blammet. JD, you are mad. You are crazy. Ejjew bl-eluf mentakom. Ejjew bil-bladar makom. Tesseja ta' taqbi. Etniħmar jiena, minn-flokok. You're embarrassing. Namel mill-aħjar jiena. Sur Buzutil, skuza. Nis bdilhom tajjeb il-ġurnata, għara bil-innu. Niskuza ruħi għal sħabi bħal dejjem li mux dejjem ġibu ruħom ta' nis. Mux se jgħamil U-turn, insa. Men fit ta' xej, għat nħossu. Simon Buzutil għadu ġej mill-ġirja jinformani. Iva. Bil-kelba b'kollox. Jogging, fil-fat bħalissa għanxraba, għet nistenna li ċemplu intkom biex imur niħu xawer malaj. Għalli nibda l-għadda l-għodu. Għan batlek il-numru ta' Martina, mela ftemna. See you soon. Iva, Martina, inċempillek issa biex nifissaw appuntament. Jek narak fuq il-karta tal-vot. Jek narak fuq il-karta. Ara, isna ma toħroġ fuq il-tini distret. Isna ma toħroġ fuq il-tini distret. The Morning Vibe with Abel, JD and Martina. 88.7 Vibe FM.